Il-Prim Ministru u mexxej Laburista Robert Abela ħabbar fuq il-medja soċjali li l-kap eżekuttiv il-ġdid tal-Partit Laburista se jkun Leonid Mackay. Bekk Mackay se jkun qed jieħu post Randolph De Battista li l-ħamis kiteb li se jkun qed jirreżenja mill-kariga. Mackay li hu miżżewweġ b'żewġ titfal igradwa b'masters fil-politika soċjali mill-Università ta' Malta u fl-aħħar xhur kien qed iservi bħala kap eżekuttiv tal-Aġenzija Jobs Plus. Permezz ta' post fuq il-medja soċjali, il-Prim Ministru saħaq li jinsab sodisfatt li Mackay se jkun qed iservi f'din il-kariga għax anke il-valuri u l-kwalitajiet tiegħu jitkellmu waħedhom u tenna li hu ċert li se jkun qed iwettaq ħidma importanti u ta' valur tajjeb ħafna. F'istqarrija il-Partit Laburista tenna li fl-aħħar snin Mackay serva bħala kap eżekuttiv tal-Awtorità tad-Djar fejn kellu ir-rwol kruċjali biex jimplementa riformi fis-settur tal-akkomodazzjoni soċjali waqt li ħadem ukoll fuq oqsma oħrajn soċjali bħala direttur ta' Caritas Malta minn barra li kellu ir-rwol ta' direttur fl-Awtorità għall-użu responsabbli tal-kannabis l-Arok. Il-Partit Laburista irringrazzja lil Randolph De Battista għax-xogħol siewi li jagħmel fl-aħħar snin. Il-ħamis De Battista ħabbar li fil-ġimgħat li ġejjin se jkun qed jirreżenja mir-rwol ta' kap eżekuttiv waqt li saħaq kif ħadem fuq deċiżjonijiet importanti u bla preċedent fuq sostenibilità finanzjarja tal-partit. Deċiżjonijiet li fi kliemu ħallew legat li jista' jitgawda għal ħafna snin fil-futur. De Battista sostna li se jibqa' jiddedika il-ħin għal tranzizzjoni fl-aqwa interess tal-partit.